Il-ġimgħa filgħodu tnediet l-inizjattiva One Device per Child b'investiment ta' madwar 54 miljun euro. Din l-inizjattiva b'kofinanzjament ta' fondi Ewropej se tara loti ta' laptop għal kull student ta' 7, 8 u 9 sena jew lil madwar 12,000 tifel u tifla mis-sena skolastika li mistennija tibda fil-jiem li ġejjin. Il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Clifton Grima irrimarka kif din l-inizjattiva se tkun qed tagħti lodda lill-istudenti llum jeħtieġu waqt il-perkors edukattiv tagħhom irrelevanti mill-isfond soċjali tagħhom. U allura f'dinja li qed evolvi b'mod kontinwu huwa importanti li nagħtu lodda lill-edukaturi tagħna anke dawk teknoloġiċi. Permezz ta' dan l-investiment kull tifel u kull tifla ġewwa pajjiżna tas-7, 8 u 9 sena tal-perkors edukattiv tagħhom ħajkollhom propju dan id-device, dan il-laptop illi permezz tiegħu jistgħu jitgħallmu, permezz tiegħu jistgħu jesperjenzaw dak li jfisser anke l-użu teknoloġiku fuq kollox jistgħu jużawh kemm id-dar u anke ġewwa l-iskejjel tagħna. Minn barra hekk bħala parti minn dan l-investiment il-laptop se jkunu mamrin b'sistema ta' sigurtà għal benefiċċju tal-istudent. Il-Ministru Grima fakkar kif din l-inizjattiva ġiet wara li ftit ta' snin ilu bediet qassam it-tablet li tfal tar-raba' sena u d-device 2-in-1 mis-sena skolastika li għaddiet. Il-Ministru responsabbli mill-Fondi Ewropej Stefan Zirinzo Zoppardi innota l-importanza tal-finanzjar fil-qasam edukattiv inkluż fil-bini tal-istess skola fejn ittellet il-konferenza tal-aħbarijiet. Minn barra hekk Zirinzo Zoppardi qal li dan l-investiment li huwa essenzjali għad-dinja tal-lum jirrifletti il-prinċipju tal-inklusività fl-edukazzjoni fejn enfasizza l-fatt li permezz ta' din l-inizjattiva l-ebda tifel u tifla mhuma se jaqgħu lura. Dan huwa investiment importanti ferm biex il-ġenerazzjonijiet tal-ġejjieni iż-żgħażagħ u tfal tagħna ikollhom lodda biex ikunu mħarġa fl-aspett diġitali li qiegħda tiżvolġi d-dinja fihom. Dawn huma għażliet importanti li permezz tagħhom infasslu l-futur u qegħdin ninvestu fondi tal-Unjoni Ewropea mill-Fond Soċjali Ewropew biex nilħqu din il-mira. Nawgura illi dan il-proġett jilħaq il-miri tiegħu u jkollna aktar tfal li jagħmlu suċċess fil-karrieri tagħhom.